Mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb f'Taċċawla l-Belt Victoria Għawdex inselmulkom u nilqgħukom għal din l-ewwel minn serje ta' xandiriet li ser jinwaslulkom matul iż-żmien tar-Randan propju biex inwasslu il-kelma ta' Alla għal dawn il-ħdud tar-Randan imqaddes. Ir-Randan jibda nhar l-erba' illi ġej bl-erba' tarmiet jew ras ir-Randan u llum fid-Djoċesi ta' Għawdex permezz ta' din ix-xandira minn din il-Knisja qed issir it-tħabbira ta' dan iż-żmien liturġiku illi iwassalna għal-lejt tal-qawmien tal-mulej. Hija mixja li se nagħmluha wkoll b'tant ħeġġa f'qalbna fl-istennija ta' żjara ta' missierna qdusija tiegħu il-Papa Franġisku fit-2 u 3 ta' April li ġejjin. Nitolbu wkoll matul dan iż-żmien tar-Randan u noffru wkoll sawm u karità b'talb għal paċi fid-dawl tas-sitwazzjoni xejn sabiħa bejn ir-Russja u l-Ukrajna bħalissa. Din it-tħabbira tar-Randan se titmexxa minn Dunnazju Borġ, illi barra li huwa r-rettur ta' din il-Knisja huwa wkoll id-delegat tal-Isqof ta' Għawdex għall-liturġija. Il-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorjan Portelli sejjer janima il-kant li nħeġġukom titolbu intom ukoll magħna f'dak li taraw fuq l-iskrin. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. Nitolbu. Mulej, ħżunietna firduna minnek u dnibna u dnubietna ħbew wiċċek minna. Għawiġna l-modijiet tagħna u minn fejn ngħaddu ma nafux bisliem. Xoftejna jgħidu l-gideb u l-silna jtaqta' il-qerq, imma idejk mulej ma qsaritx lis-salva, lanqas widnejk ma tqalu biex isemgħu. Inti tħobb il-qalb sinċira, għallimna l-għer fil-fond ta' qalbna, rosna mill-ġdid bl-ilma tal-mamudija u nissaffew, aħsilna u aktar missilx nibjadu. Għalhekk mulej permezz tat-talb sawm u karità li tistedinna f'dan il-bidu tar-Randan imqaddes, sinjal sagramentali tas-salvazzjoni tagħna li lek insejħu fiduċja u fil-ħina tiegħek nafdaw lilna nfusna għal mħabba u tjubija tiegħek. Inti tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Gloria u tifillina Kristu. Tisemaw leħnu u la twebsux qalbkom.
għaddes kont Salluqa. F'dak iż-żmien il-Pubblikani u l-Midinbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmkmu jgħidu nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom dil parabola. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara il-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba jifraħ biha u jarfaħħa fuq spallejh. Imur id-dar, isejjaħ għandu l-ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom: Ifirħu miegħi ħsibt in-naġa li kienet intilfet li. Ngħidilkom l-istess jiġri fis-smewiet ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn tandima. Il-kelma tal-mulej. Tifħim Lilek Kristu. Ekk Alla jridna l-erba nagħtu bidu għall-aktar żmien għaddis tas-sena. Mhux qed ngħidu jien, imma qed jgħidu għaddisin kbar tal-Knisja. L-aktar żmien mixtieq tas-sena. L-aktar żmien illi x-xitan jipprova jivvinta f'ħaġa biex ifixkel il-bniedem biex jiltaqa' mal-Alla. U għalhekk żmien ir-Ramadan huwa żmien ta' konverżjoni, ritorn lejn Alla. Huwa żmien ta' tiġdid. Huwa żmien li wieħed jinżel bniedem il-qadim, inħalli l-Alla inneżżu bniedem il-qadim mimli ġufija u miżerja umana u jimlih bil-bniedem il-ġdid, bniedem bl-Ispiritu ta' Kristu. U l-Knisja wkoll ipprovat tixbaħ l-imgħallem tagħha u tażel 40 jum għaliex qed iħejruhuna l-akbar festa tal-Knisja, il-festa tal-Għid il-Kbir. Tant kemm kbir il-festa għandha bżonn ta' 40 jum ta' tħejjija u 50 jum ta' festa li tispiċċa bil-festa l-kbira tal-Għid il-50. U l-Knisja taqbad l-40 jum għaliex fl-Iskrittura l-40 jum huwa il-numru perfett, il-milja, biex tagħmlu tagħha wkoll fil-ħajja tal-Knisja llum. Hekk bħalma Ġesu għamel 40 jum u 40 lejl fid-deżert fejn ġie mġarrab mix-xitan u permezz tas-sawm ħarreġ rebbieħ fuq l-istedinijiet li kien jagħmillu x-xitan. Kien hemm ukoll 40 jum tad-dilluvju li Noè flimkien mal-familja tiegħu kien fl-arka u ġie meħlus u salvat mill-ilmijiet tad-dilluvju. L-40 jum ukoll ta' Mosè fuq il-Muntanja Sinai, illi hemmhekk irċieva wkoll rigal kbir tal-kmandamenti, il-regoli tal-ħajja li waslu għal ħajja dejjem. L-40 jum ukoll ta' Elija fuq il-Muntanja Horeb, il-Muntanja tal-Mulej, u tud il-mixja kien akkumpanjat mill-ċawlun li taħ xiekol u xrob biex ikun jista' jasal għal fuq din il-Muntanja tal-Mulej. Kienu ukoll 40 jum li Ġona immur jippriedka lin-nies ta' Ninive għal konverżjoni u għal bidla ta' ħajja. Stidejna għal penitenza u għall indima u laqgħu wkoll huma l-istedina għal konverżjoni. Dan iż-żmien tar-Ramadan huwa żmien kbir u importanti tant il-Knisja tħares leħ bħala 8 sagrament. Għaliex? Għax fihem il-mezzi kollha tas-salvazzjoni tagħna. Il-Knisja f'dan iż-żmien tar-Ramadan tqisu bħala sagrament ieħor għax fihem il-mezzi kollha. Tant illi fil-talba tal-bidu li għandna tlabna fil-bidu ta' din il-mument ta' ċelebrazzjoni, tkellemna qegħdina dan huwa s-sinjal ta' salvazzjoni li permezz tiegħu aħna nistgħu nersqu nduru lejn il-mulej. U iż-żmien ir-Ramadan huwa żmien taż-żabra. Xi tfis żabra? Taqbad il-mqas il-bidwi dan ix-xahar ta' frar u ta' Jannar kellu biċċa xogħol xi jagħmel illi idur dawra dwili u jibda jaqta' dawk il-frijej mejtin jew li qegħdin inkiddu qegħdin hemmhekk għal xejn ta' pis għal fuq id-dilja.
U żmien Ramadan propju huwa dan, huwa żmien li nħallu l-Alla jħabbibna miegħu. Mhux aħna nikkonvertu, il-konverzjoni mhix opra tal-bniedem, il-konverzjoni hija opra ta' Alla. Kemm jien lest inħalli l-Alla ibiddilli qalbi u ibiddilli moħħi. U dan Alla l-missier għandu dan l-imqas biex jaqta' il-frejja nixfa morda li hemm fil-ħajja tagħna. U dan l-imqas jismu l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla hija dak l-imqas li taż-żabra li l-mulej Alla għandu fideħ biex inneħkilna dawk il-miżerji, dik ġufija, biex nerġgħu nixxettlu, nerġgħu niġġeddu, nerġgħu nieħdu ħajja ġdida. U kif qedna diġà l-importanti hu li fil-ħajja tagħna tul dawn l-40 ġurnata b'mod partikolari nagħtu ċans li Alla jidħol fil-ħajja tagħna. Insibu ħin aktar għalih fil-ħajja tagħna. U għalhekk huwa importanti illi aħna permezz tal-kelma tal-Alla, permezz tas-sagramenti, b'mod partikolari taqrar u tqarbin, nistgħu niġu mnatfa minn din il-miżerja li qegħdin fiha. Għax importanti ħafna fil-ħajja tagħna li narfu li aħna mitinbejn. Huwa rigal kbir li taraf li inti midneb. Għaliex meta tħoss li inti midneb, inti tħoss il-bżonn tal-Alla f'ħajtek. Meta tgħid li inti perfett, hemmhekk inti tlift ix-xewqa tal-Alla fil-ħajja tiegħek. U l-isqof Taljan li ilu ftit mejjed, Tonino Bello, li miet frott minħabba kellu marru tal-kanser, jgħidlek fuq ir-Ramadan. Eżis, ir-Ramadan huwa irmiet fuq ir-ras u ilma fuq ir-riġlejn. Dak huwa ir-Ramadan. Jibda bl-irmiet fuq rasna u jasal il-mixja titwassal għal ħasil tar-riġlejn. Jibda ras ir-Ramadan, ftakar li trab kont it-tarb terġa' ssir għalhekk indem u emmen fil-bxarat tajba. U jintemm nhar ħames ix-xirka fil-ħasil tar-riġlejn. F'kelma waħda, dak li jien l-qawwa tal-Alla fija, l-ispirtu tal-Alla fija jibdilni, jagħmilni bidem ġdid. Tant li nasal biex naħsar ir-riġlejn dak il-persuni li hemm madwari. Naħsar ir-riġlejn tal-batut, tal-fqir, tal-marit, tal-edewwa tiegħi, ta' dak li jweġġewni, dak huwa r-riżultat tal-mixja tar-Ramadan. Għalhekk jgħidilna dan l-isqof Tonino Bello illi hija mixja tibda bil-irmiet fuq rasna. Imma l-irmiet mhux ħajagħmel maġija, mhux ħajbiddel l-qlub qasim fuq. L-irmiet huwa rejt fih innifsu ma jagħmel xejn, huwa hija xewqa u stedina għall-konverżjoni. Issa jien nidħol din mixja ta' konverżjoni għaliex kif qedna diġà l-irmiet mhux ħajbiddel il-qalb u l-moħħ tal-bniedem, li jbiddel qalb u l-moħħ tal-bniedem huwa propju il-kelma tal-Alla. Għaliex il-fidi, il-konverżjoni tiġi mis-smieħ tal-kelma tal-Alla. U dan l-isqof ikompli jgħid xi ħaġa importanti ħafna. Din il-mixja ta' dawn l-40 jum mir-ras għar-riġlejn fiżikament hija qasira, mir-ras għar-riġlejn, imma hija mixja twila, impenjattiva u qawwija. Għaliex biex jinnasal biex naħsel riġlejn marti, żewġi u liedi, naħsel riġlejn in-nista madwari, ġifieri naqdihom inservihom, dik hija mixja kbira. U għalhekk għandna bżonn ħafna tas-sostenn u tal-għajnuna ta' Alla. Mingħajr għajnuna ta' Alla ma nistgħux naslu sabiex aħna naslu biex mill-rejt li aħna nirċievu ras ir-Ramadan insarfuh f'emil. Għaliex dik hija l-fidi, fejdina San Ġarbu. Il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma tal-Alla, il-fidi tiġi mill-opri, rujni l-fidi tiegħek mill-opri tiegħek. U dan l-isqof ikompli jgħidilna, dan huma żewġ pritki kbar li l-Knisja ma tagħmilx bil-kliem imma tagħmilhom bil-ġesti. Hija pritka li smajnija mhux bajnejna, bidnejna imma bajnejna. Min jaf kemm rajnihom dan il-ġesti ta' tqiegħed tar-irmiet u wkoll il-ġest ieħor tal-ħasil tar-riġlejn imma ħafna drabi waqsanna biss semmek.
bil-kurżità ta' min hu l-Apostlu waqafna hemmhekk. Imma dak kien l-akbar ġest li għamel Ġesu. Għalinna jien tajtkom l-eżempju u kif għamilt jien hekk intom tridu tagħmlu xulxejn. Din hija l-mixja tal-konverżjoni, dan ifisser tħalli l-Alla jħabbek miegħu. Allura huwa ħafna importanti hekk li nilqgħu din l-istedina li qed jagħmilna Ġesu llum. F'kelma waħda biex inkunu verament dixxipli tiegħu. Aħna fil-Magħmudija irċevejna l-ħajja, irċevejna r-rigal tal-fidi. Imma dan ir-rigal tal-fidi jrid ukoll jissaqqa, jrid jikber. Ma jistax tibqgħu bżerrija, imma trid tagħti l-frott u trid tikber. U r-Ramadan huwa stedina wkoll sabiex ngħixu l-ħajja tad-dixxipulat, inkunu verament dixxipli ta' Kristu. L-għarfien profond tad-dixxipli ta' Kristu. Kif ħankunu dixxipli ta' Kristu? Mhux biss billi nkun naf il-Kristu minn barra, ħafna drabi ħafna nies jafu l-Kristu mill-istorja minn barra, jafu l-istorja ta' Kristu, imma hemm differenza bejn kellek tkun taf l-istorja ta' Kristu u ikollek esperjenza ta' Kristu. U din hija l-mixjier li rid nagħmel jien fil-ħajja tiegħi. Dan huwa r-Ramadan, din hija l-istedina illi kif qalilna Ġesu wkoll fil-Vanġelu, jekk xi ħadd irid jimxi warajja, irid jiġħad ilu nnifsu, jerfa' salibu ta' kuljum u jimxi warajja. U l-kelma konverżjoni metanoia tfisser nirritorna lura, tagħmel U-turn fil-ħajja tiegħek. Konverżjoni tfisser inti bagħad direzzjoni u dik kien id-direzzjoni kienet żbaljata u inti terġa' lura għall-triq li kien hemm fil-bidu. U ħafna drabi aħna norbtu l-konverżjoni tagħna ma ġimma ta' eżerċizzi, norbtuha arrejt, kelli dnubiet mort arrejthom u hemmhekk jien konvertejt. Il-konverżjoni mhijiex daqshekk sempliċi. L-ewwel ħaġa l-konverżjoni mhix kwistjoni ta' ġimma xahar, il-konverżjoni hija mixja, ħajti kollha hija konverżjoni kontinwa, hija mixja biex jien nilbes il-Kristu. F'kelma waħda, ħafna drabi aħna nifqu fl-aspett morali tagħha. Ġifieri jien errejt wara ikkonvertejt, ma l-konverżjoni hija stili ta' ħajja. Hija stil ta' ħajja li jien rid nadotta fil-ħajja tiegħi. Xi fisser stil ta' ħajja? Li jien nibda nirraġuna bil-moħħ ta' Kristu u nħoss bil-qalb ta' Kristu. Dik hija l-konverżjoni. Walek hija mixja twila. Walek taħalli ħina tgħallat mexxini jgħid. Walek huwa importanti ħafna fil-ħajja tiegħi illi il-ħajja tiegħi trid tinbidel f'sens illi jien ma nagħmelx id-dnub mhux mill-frott il-biża'. Frott il-biża' u l-kastik li hemm nistennina ħana ngħidu, imma frott l-imħabba, frott l-esperjenza vera ta' Kristu. L-esperjenza ta' Kristu vera fil-ħajja tiegħi twassalni biex naħrab id-dnub. Il-fatt li jħobbni daqshekk jrid nasal biex inħobbu anke jien. U din hija il-kelma tal-Vanġelu tal-lum, ta' dan il-ras ir-Ramadan, ikkonvertu u emnu fil-Vanġelu. Din hija l-istedina qed jagħmilna Ġesu, li il-konverżjoni mhix kwistjoni ta' mument imma hija ta' stil ta' ħajja, li jien bil-mod irrid nilbes il-Kristu. Mhux qed ngħix imma Kristu qed jgħixu fija. Dik hija l-mixja hemmhekk irid nasal fil-ħajja tiegħi. Walek hija mixja twila u kulħadd huwa msejjaħ għal din mixja mill-Papa l-isfel kulħadd huwa msejjaħ għal konverżjoni. U l-importanti hu li hekk nilqgħu l-istedina li Alla jagħmlilna. U din l-istedina jagħmilha qedna diġà permezz tal-kelma tiegħu, permezz tas-smieħ assidwu tal-kelma t'Alla. Għax il-kelma t'Alla twassalna u tistedinna u sejħilna għal konverżjoni biex induqu ftit mill-ħniena ta' Alla. Ħafna drabi aħna hekk nintrabtu wisq meta nagħmlu eżami tal-kuxjenza, noqogħdu nħarsu l-miżerja tagħna, noqogħdu nikbu lilna nfusna, noqogħdu nitħassru lilna nfusna. Imma iktar milli nitħassar lilna nfusna, irridu naraw iktar ħina ta' Alla. Iktar naraw li Alla minkejja d-djufija tagħna, minkejja d-dnubiet tagħna, lest li jilqana għandu. U dik li
jagħmel Alla fil-ħajja tagħna. Bħal l-istorja tal-Liben il-ħali. Liben il-ħali jew Alla għani fil-ħnina iktar qed xi li taqma' missieru il-xamel nieħ bil-bews, fis-sens li l-ħnina tiegħu kienet kbira li wara pal-ġemp il-miżerja li kien għadda minnu, il-missier ma tax każ tal-miżerja, ma tax każ tad-dnubiet, imma ta' każ ta' xewqa jiltaqa' ma' missieru, li Liben jiltaqa' ma' missieru, li Liben jaraf l-iżbalja fil-ħajja tiegħu u għalhekk irritorna għand il-missier. U għalhekk ir-Ramadan ukoll huwa żmien ta' relazzjoni ma' Alla u relazzjoni wkoll maħuti l-bnedmin. Għalhekk wassalna l-ewwel ħaġa ir-Ramadan wassalna għal rapport profond ma' Alla. Kontrik biss jiena dnibt hekk ngħidulu aħna fis-Salm. U għalhekk it-tifrik tal-ħbiberija ma' Alla u maħutna minn naħa l-oħra naraw il-ħnina tal-Alla u l-imħabba tiegħu. Kelma waħda żmien ir-Ramadan huwa żmien tat-tisħiħ ta' relazzjonijiet. Ir-relazzjoni tiegħi tissaħħaħ relazzjoni tiegħi mal-Alla u rrid inkoll dejn jekk jien għandi relazzjoni tiegħi sħiħa mal-Alla qawwija ħajkollu jkun relazzjoni tajba maħut il-bnedmin. Hekk kien dgħajfa r-relazzjoni tiegħi mal-Alla, relazzjoni tiegħi maħut il-bnedmin ma' nista' madwar hija dgħajfa wkoll. Hija marida wkoll. U għalhekk huwa importanti ħafna illi nilqgħu din l-istedina biex inħalluh inkomplu nibnu relazzjoni. U biex nibnu relazzjoni mal-Alla x'irrid nagħmel jien? Insib ħin għalih. Insib ħin għalih. U għalhekk huwa ħafna importanti li aħna matul il-ġurnata naraw kif nistgħu jkollna ħin ukoll għall-mulej, speċjalment dan iż-żmien tar-Ramadan. Illi jien nipprova nsib ħin għalih. Għaliex iktar ma nsib ħin għalih iktar nista' nsaħħaħ din il-relazzjoni li jixtieq jibni miegħi. Jixtieq jibni dan il-briċċi saħħu miegħi. U jien jekk kelli din ir-relazzjoni tajba, ħajkelli wkoll relazzjoni tiegħi tajba wkoll maħut il-bnedmin, mal-familja tiegħi, ma' żewġi, ma' marti, mal-ambjent fejn jien naħdem, fejn ngħix, u allura din hija ħafna importanti. U dan ir-Ramadan ukoll jistedinna għal tliet affarijiet importanti ħafna. Jistedinna għas-sawm. Sawm u astinenza. L-akbar sawm mhux tant li niċċaħat mill-ikel, imma anke qaddisin kbar tal-Knisja jgħidulna l-akbar sawm hi il-ħarba ċaħda ir-rifjut tad-dnub li jien irid insum il-ħajja tad-dnub biex ngħix il-ħajja tal-grazzja. U matul dawn iż-żmien għalkemm aħna obbligati biex insummu f'ras ir-Ramadan u fil-ġimgħa kbira li huma żewġ tipi ta' sawm differenti minn xulxin, għax wieħed huwa penitenzjali ta' penitenza u l-ieħor huwa ta' festa. Ras ir-Ramadan huwa sawm ta' penitenza, deħlin f'mixja ta' penitenza, f'mixja ta' dispożizzjoni għal konverżjoni biex iħalli l-Alla iħabbibni miegħu. Allura dan il-sawm ta' ras ir-Ramadan huwa sawm ta' xewqa li tidħol din mixja. Filwaqt li s-sawm tal-ġimgħa kbira huwa sawm ta' festa kbira, qed niddiħlin għalija, il-festa kbira tal-Għid il-Kbir, ta' Sibt il-Għid bil-lejl. U nidħlu bis-sawma din is-sewma festiva biex nilqgħu l-mulej li ġej. U dan is-sawm esterjuri li aħna nsummu niċċaħdu mill-ikel, mill-kumplament, juru wkoll dispożizzjoni tal-qalb. U għalhekk huwa importanti ħafna li nirbħu il-formaliżmu, il-qoxxa ta' barra. Jekk ninnataw ftit ħajja ta' Kristu, ir-relazzjoni tiegħu mal-Fariżej, mal-Fariżej, mas-Saduċej, mal-Barat, mas-Saċerdoti, kienet relazzjoni diffiċli ħafna. Kienet relazzjoni, anzi, fqira ħafna, għalfejn. Għaliex kollox kienu jagħmlu għal formaliżmu, kollox tal-qoxxa ta' barra. U li noqogħdu attenti ħafna wkoll aħna fil-ħajja tagħna, fir-Ramadan tagħna, illi ma ninfexxux, ma ninaljanawx ruħna fl-affarijiet ta' qoxxa ta' barra tal-formaliżmi, ta' affarijiet, ta' proċessjonijiet, tal-alienazzjonijiet li jista' jkollna u ninsew
illi l-aktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħna hija ċaħta mid-dnub biex naslu veru għal vera konverżjoni. U kif qedna diġà il-miftieħ tal-konverżjoni vera hija l-qalb niedma, hija l-umiltà. Mingħajr l-umiltà ma nistgħux niltaqgħu mal-Alla. Għaliex l-umiltà hija l-bażi tal-konverżjoni vera. U min jgħix fis-supervja allura ma jqis il-bżonn tal-Alla f'ħajtu. Jaħseb li mingħajr Alla jgħaddi aħjar. Jaħseb li għalih bieħu mingħajr Alla u mingħajr huwa xorta waħda. U allura huwa ħafna importanti li l-ewwel tarġa li aħna rridu nidħlu fija biex inkomplu nsaħħu tagħna dan is-sawm narfu li aħna mitinbejn. Illi narfu l-bżonn tal-umiltà, il-bżonn tal-Alla f'ħajjitna. U rridu nagħmlu l-ġest mhux bħal dik il-ġrajja tal-Pubblikan u l-Fariżew. Jgħidilna l-Vanġelu, jispiċċa l-Vanġelu b'xi ħaġa importanti ħafna. Jgħidilna li waqt li l-Fariżew li ħassu li qatt jgħid għamel ma għamilx kemm ma affarijiet tajbin f'ħajtu, iġġustifika lilu nnifsu, dak niżel lura mingħajr maħfra fil-waqt il-Pubblikan li bida ħabbat fuq sidru jgħid u Alla ħinna lija għax jien midneb, dak kien lest biex jilqa' f'idejh id-don tal-konverżjoni. U allura l-ewwel stedina hija hekk is-sawm, u sawm minn xiex. Is-sawm huwa minn dawk l-affarijiet l-aktar li jiswew li. Il-veru sawm mhux sawm tar-rid ngħidlu jien għax is-soltu nagħmel hekk, imma jekk l-iktar ħaġa mis-sawma vera, meta l-iktar ħaġa li għalija hija l-qalbi li mingħajrha ma nistax ngħaddi, dik inċaħat minnha. Dak huwa s-sawm ta' veru. Jista' jkun programm fuq it-television, jista' jkun ma nafx xiex. Jekk kien għalija dik ħaġa iktar importanti, jekk irrid verament iltaqa' mal-Alla, id-dispożizzjoni għall konverżjoni, din trid tkun it-triq. Din trid tkun ix-xewqa tagħna. Illi aħna nkunu dispożizzjoni fis-sens illi l-veru sawm huma s-sawma illi minn dik il-ħaġa l-aktar li toġobni. U mbagħad jitkellem ukoll dan iż-żmien tar-Ramadan huwa stedina wkoll għal karità. Ħafna drabi aħna l-karità nirbtuha biss jekk nagħtu oġġett tal-ikel jew flus jew kumplament għal dawk li għandhom bżonn. Imma il-veri karità hija li nagħti ħina l ħadd ieħor. Għax aktar ħaġa prezzjuża li għandu l-bniedem huwa proprju l-ħin. Illi ħafna drabi lesti li nagħmlu kollox imma tgħidlejn biex nagħmel biċċa xogħol immur inżur il-mordan, tgħidlejn biex immur ngħin il-dik jew il-ieħor, għaliex għax il-ħin huwa prezzjuż. U allura il-karità mhux biex tkun minn dawk l-affarijiet li jien nista' nagħmel, anke nagħti d-demm u affarijiet tajbin u affarijiet ġusti, imma wkoll li jien nagħti ħin biex nisma' l-ħadd jieħu kemm hawn nies madwarna fit-triqat tagħna li ħadd ma jkellimhom qed jgħixu f'solitudni tremenda. Għaliex għax jien mhux kapaċi nagħti ħin nisma' l-dik u nisma' l-ieħor. Nisma' l-dik u l-ieħor mhux għal gossip biex nkun naf fuq dik fuq l-oħra, imma biex inkun ta' sosten, ta' bastun, ta' għajnuna, ta' sapport f'mument diffiċli li kull bniedem jgħaddi minnu. U allura nħarsu lejn is-sawm mhux biss bħala sempliċement ċaħda mill-ikel imma aktar wiesa. Is-sawm ukoll mill-ħin tiegħi u ninvestih karità. U l-karità wkoll tista' tiġi investita wkoll insum mill-irqat u nsalfu f'talb. Kien niftakar meta kont Ruma kien hemm dik l-esperjenza qawwija li fi żmien ir-Ramadan ħafna koppji kienu jqumu bil-lejl u kienu jqumu bil-lejl u jagħmlu t-talb tagħhom bil-lejl f'nofs il-lejl fis-setgħin ta' filgħodu. U aħna bħala komunità wkoll ħanagħmlu lejl ta' adorazzjoni fis-skiet. Ħansum mill-irqat u nsalfu f'talb. U dan huwa xi ħaġa moġuba ħafna quddiem Alla. Tant li l-aktar ħin preferiti tat-talb ta' Kristu meta kien? Jew tard bil-lejl, il-lejl jgħaddi lejl jitlob, jew filgħodu kmieni mas-seb.
ejja eżis nieħdu r-Ramadan mhux noħduh lightly hekk, noħduh hekk tas-soltu, imma noħduh b'aktar serjetà u nkunu determinati dak li nemmnu fih u nidħlu fih. U din hija l-karità li jitlob minna hekk dan iż-żmien tar-Ramadan. Tant li San Pietru jgħid il-karità frott is-sawm taħfer il-kotra kbira tad-dnubiet. Għalhekk huwa ħafna importanti li hekk insaqsi lil nnifsi jien dan ir-Ramadan li ġej fuqi. X'nista' nagħmel jien biex inħalli l-Alla jaħdem fija? Tkellemna li ġa fuq is-sawm u l-karità. U baqa' l-aħħar ħaġa hekk dan iż-żmien ukoll huwa żmien ukoll tat-talb. Mal-kelma tal-Alla li aħna mistednin nirriflettu fuqha tant anke il-Qudies kollu, il-qari tal-Qudies u qari mimli stedinijiet tal-konverżjoni, huma qari jimlik b'ħafna fiduċja, b'ħafna tama, b'ħafna mħabba li Alla għandu lejn il-bniedem. U allura barra dak u smih tal-kelma tal-Alla hemm ukoll importanti ħafna wkoll il-mument ta' talb. U talb ħafna drabi aħna t-tendenza tagħna hi li ngħidu kemm ngħidu importanti. Mhux kapaċi kemm noqogħdu fis-silenzju. Is-silenzju fih innifsu huwa talba fih innifsu. Li jien noqgħod fis-silenzju fi-preżenza ta' Alla dik hija diġà talba. U dak il-ħin l-aktar ħaġa diffiċli għalina. Għaliex għax meta jien noqgħod bi kwietej x'jiġrili? 1000 ħsieb jew x'ħallejt warajja, jew x'irrid nagħmel. U ninsa il-preżenza ta' Alla. Ix-xita jaqlan 1000 ħaġa biex jiddistrana għax fl-aħħar mill-aħħar xogħol tax-xitan huwa dak. Kemm jista' jkun jiddistrana, joftomna, ibedna minn dak kollu li huwa Alla. Dak huwa xogħol. U xejn jiġi mument ta' silenzju ħafna diffiċli aħna biex jitlu fil-mument ta' talb. U il-bniedem m'għadux mhux kapaċi joqgħod fis-silenzju, jibża mis-silenzju. Għaliex? Għax is-silenzju jikxfu, ninkixfu aħna fis-silenzju u nittendu aħna minn aħna. U ħafna drabi aħna ma rridux ikun nafu minn aħna. U allura ħafna importanti it-talb fis-silenzju kif naraw fil-ħajja ta' San Ġwan Marija Vjannej ta' dak il-bidwi mingħajr skola li kull flaxija qabel ma jmur id-dar kien jidħol fil-Knisja u joqgħod mument quddiem Ġesu Ewkaristija. U darba l-kurattar staqsi qallu inti x'tkun tagħmel? Ma nkun nagħmel xejn. U ħares lej u nħares leh. Kien qed jgħix diġà il-kontemplazzjoni tal-ġenna. U allura dan iż-żmien tar-Ramadan hekk huwa żmien ta' stedina għat-talb. Talb ukoll mhux biss talb personali tiegħi, talb ukoll fis-silenzju ma talb komunitarju. Bħala komunità miġbura nitolbu flimkien. Għaliex niftakru l-konverżjoni mhix waħda ħaġa tiegħi, poplu kollu huwa mistieden għall-konverżjoni. Mill-Eġittu ma ħareġ Mosè waħdu, poplu sħiħ ħareġ mill-Eġittu. F'kelma waħda il-ħelsim mill-iskjavitu huwa stedina għall-poplu kollu, għall-poplu kollu ta' Alla, mhux biss li jinsab f'pajjiżna ma fid-dinja kollha. U allura huwa ħafna importanti wkoll dan iż-żmien tar-Ramadan żmien li nitolbu flimkien bħala Knisja, talb tas-salmi. Hemm ħafna modi kif wieħed jitlob flimkien bħala Knisja. Għaliex ma rridux nensew li jien id-dnub tiegħi mhux biss ferrejt lili nnifsi ma wkoll ferrejt lil ħija u l-oħti permezz tad-dnub tiegħi. U allura huwa ħafna importanti li ninġabru flimkien bħala komunità u niċċelebraw u mhux biss l-Ewkaristija imma wkoll talb ieħor komunitarju li l-kol kemm aħna jistedinna Alla għal din il-konverżjoni. U għalhekk nhar l-Erba' jgħidilna indmu emnu fl-Evanġelju. U di per se ġifieri dan iż-żewġ sinjali jkunu ċari. Ftakar li trab kont u trab titterġa' ssir. Għalhekk indem u emmen fl-Evanġelju. Ġifieri ftakar li l-ħajja tiegħek hi dik li hi, u għalhekk huwa importanti ħafna li tilqa' dan id-don hekk li l-mulej jistedinna leh tal-konverżjoni. Anke l-isqijiet tagħna fil-Litra l-Batuna rigward fejn tkellmu fuq il-ħnina għalunna ċaru tont kemm importanti li f'dan iż-żmien tar-Ramadan narfu l-kobor ta' ħina Alla lejn kull wieħed waħda minna.
U din il-ħnina ta' Alla lejn kull wieħed waħda minna trid tissarraf fi ħnina lejn in-nies ta' madwarna, lejn il-batut, lejn il-marid, lejn il-barrani, lejn il-ħabsi. Ma ninsewx dak li għalilna Kristu wkoll fil-Vanġelu. Kont marid u ġejtu żuruni, kont il-ħabs u ġejtu ma' ġempi, kont barrani u l-qajtuni u l-komplament. U għalhekk huwa ħafna importanti nispiċċa bija illi din il-mixja hija konverżjoni personali, ġifieri ma ninsewx minn fejn tlaqna. L-irmiet fuq rasi ta' nhar l-erba' li ġejja tissarraf f'azzjoni. Jekk jibqa' biss irmiet fuq rasi ma ħajamil xejn differenza. Mhux ħajamil maġija, mhux ħajbiddel qlub u lanqas ħajbiddel imħuħ. Imma ikun biss daħka fil-wiċċ, huwa biss rid mejjed li ma jissija xejn. Dak is-sinjal jkun ta' veru u b'serju jekk jien nieħdu bis-serjetà. Jekk jien nagħmel tiegħi il-programm it-tieni l-Knisja għal dan iż-żmien tar-Ramdan, talb, sawm u karità li twassalna l-konverżjoni vera. U it-tendenza qiegħda hemm, x'inhi t-tendenza? It-tendenza qiegħda illi aħna il-kol kemm aħna nivvintaw Ramdan komdu għalina. Faċli ħafna neqgħu f'dit tentazzjoni, sewa nivvinta Ramdan komdu għalija li jien niġi sal-Knisja meta jfettilli u forsi nagħmel xi sagra. Ir-Ramdan ta' veru li tkun Ramdan komunitarju bħala komunità kollha flimkien. U li tkun Ramdan li jiswa, mhux Ramdan tal-qoxxa ta' barra, nagħmlu l-affarijiet, imma tkun Ramdan li verament jiswa. U għalhekk huwa importanti ħafna illi l-kol kemm aħna nidħlu f'din id-dimensjoni. Illi ejja narfu l-kol kemm aħna li aħna l-kol kemm aħna mitinbin. U ma dan narfu din il-mixja li l-mulej qed jistedinna għalija. Ejja nħalluh bil-imqas taż-żabra f'idejh, il-dan Alla fi ħina tiegħu u jiġi jaqta'lna dawk il-frijej mejtin li hemm fil-ħajja tagħna. Ħalli jasal il-lejl qaddis tal-Għid biex iċċelebraw kif jixraq dak il-lejl qaddis fejn ma' Kristu aħna nirxuxtaw, aħna nqumu għal ħajja ġdida. Bħalma r-rebbija tajjed festa bil-qawmin tagħha wara x-xitwa, aħna wkoll ngħidu festa ma' Kristu l-xoxt għaliex permezz tal-mezzi tina l-Knisja dan iż-żmien tar-Ramdan twassalna biex nagħmlu festa mhux biss li Kristu l-xoxt għax Kristu m'għandux bżonn il-festi tiegħi, imma festa għalija. Għalina l-koll. Għaliex approfittajna minn dan iż-żmien għamilna ir-Ramdan skont ix-xewqa ta' Kristu mhux Ramdan komdu għalija biex jien nasal għal dan rigal tal-konverżjoni. Għaliex biex nħallu l ħabbibna miegħu irid nagħtuh ukoll spazju fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Soqgħodu ftit fis-silenzju u mbagħad inkantaw innu. Dik kienet ir-riflessjoni ta' Dunnazju Borġ illi qiegħed imexxi din it-tħabbira tar-Ramdan imqaddes li jibda nhar l-erba' li ġej mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb il-Belt Victoria Għawdex. Dan il-moment qegħdin bil-mod nidħlu bil-qalb tagħna għal dan iż-żmien qaddis ta' preparazzjoni għall-Għid il-kbir u Dunnazju għandna nirriflettu fuq il-valur ta' dan iż-żmien liturġiku imma wkoll l-importanza li bl-għajnuna tal-kelma t'Alla bit-talb, bis-sawm, bil-karità aħna impoġġu spazju fil-qalb tagħna fejn Alla jista' jitkellem u jibdel il-qalb tagħna, il-konverżjoni illi l-Knisja xxandar f'dan iż-żmien. Infakrukom li din hija xandira diretta kif semmejt aktar kmieni mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb u permezz ta' dan il-mument tal-lejla qegħdin nintroduċu wkoll serje ta' lezzjo divina mill-liturġija tal-ħdud tar-Ramdan illi se jmexxi l-Isqof Anton Tewma kull nhar ta' Sibt fis-7 ta' filgħaxija minn din l-istess Knisja. Hija mixja li se nagħmlu flimkien f'dan iż-żmien u li tenna wkoll nitħejjew għaż-żjara tal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku jekk Alla jrid fit-2 u t-3 ta' April illi jkun prattikament 15 qabel il-festa tal-Għid. Sejjew inkantaw mal-kor Djoċesan taż-Żgħażagħ l-innu illi ġej.
se nagħmlu tagħna kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Inkantaw flimkien. Nitolbuk li bil-ħeġġa qaddisa tagħna għat-takkis teħlisna mid-dnubietna. Ħalli naslu bruħ safja għal festi l-kbar li ġejjin fuqna tal-għid li bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jiġi salta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Sa għal din il-barka tal-aħħar intom wieġbu Amen. Alla l-Missier iħares lejkom bil-ħnina u l-modrija. Intom li ġbartu hawn il-lejla biex tilqgħu minn għandu l-istedina għall-konverżjoni. Amen. Ġesu Kristu Ibnu ikun ta' għajnuna u sapport għalikom tul dan ir-Randan imqaddes biex taslu għal vera konverżjoni. U l-Ispirtu Santu li jgħammar fikom permezz tal-Mamudija jwassalkom għal rikonċiljazzjoni sħiħa. Amen. U jiberikkom ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, sa peress li għabba moment ta' adorazzjoni, ma nkantaw innu Eukaristiku mbagħad kulħadd fis-silenzju jagħmel it-talbiet tiegħu. U kif għadu kemm qal iċ-ċelebrant issa sejrin nagħlqu dan il-mument ta' ċelebrazzjoni illi fih saret it-tħabbira ta' żmien tar-Randan bl-espożizzjoni tal-Ewkaristija imqadsa, sagrament imqaddes li jitqiegħed fuq l-altar għal qima tagħna. Ejjew fi ftit momenti ta' adorazzjoni anki aħna mid-djar tagħna li qegħdin insegwu inqedu f'riġlejn Ġesu Ewkaristija x-xewqat tagħna illi dawn l-40 jum li waslu għal-lejt u li jibdew nhar l-erba' illi ġej ikunu tassew żmien ta' tisfija, żmien ta' konverżjoni. Ta' Ġesu Ewkaristija. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu ikun infaħħar is-Santisu Sagrament. Qalb Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ikun infaħħar is-Santisu Sagrament. Qalb Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu.
kun infaħħar is-Santissimu Sagrament. Qalb Ġesu ħanina. Gloria li Missil li ben l-Spiritu Santu. Kun infaħħar is-Santissimu Sagrament. Qalb Ġesu ħanina. Gloria li Missil li ben l-Spiritu Santu. Kun infaħħar is-Santissimu Sagrament. Qalb Ġesu ħanina. Gloria li Missil li ben l-Spiritu Santu. Għal-femma tal-Papa Missina jidvismujt għaddes ismek li disalt natek ikun titint kif is-semejdu fl-art. Slimelik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkenti fost in-nisa mbejk il-frott ta' ġiftija Ġesu. Gloria l-Missil li ben l-Spiritu Santu. Ninaqdu aħna wkoll ma l-intenzjonijiet tal-Papa Franġisku illi bħalissa żgur illi huma għal paċi fid-dinja imma b'mod speċjali fl-Ukrajna fejn il-pajjiż jinsab taħt gwerra mir-Russja. Nitolbu sabiex il-mulej irattab il-qlub u l-ebusija tal-imħoħ ta' dawk illi b'egoiżmu sfrenat ifittxu u jirrikorru għall-armi flok paċi u l-ftehim. Ħankunu aħna wkoll dawk illi nissapportjaw il-kawża tal-paċi tant mixtieqa f'dawn iż-żewġ pajjiżi illi prattikament jagħmlu wkoll parti minn dan il-kontinent tagħna. U b'dawk l-intenzjonijiet naslu fit-tmiem din ix-xandira tal-lejla, xandira mhux twila ħafna imma li permezz tagħha xtaqna illi inwasslulkom it-tħabbira ta' dan iż-żmien qaddis tar-Randan illi saret minn Dunnazju Borċ li huwa r-rettur tal-Knisja tar-Raj it-Tajjeb u l-komunità hawnhekk f'Taċċawla, ir-Raba' Għawdex, imma wkoll id-delegat tal-Isqof ta' Għawdex għall-liturġija. Huwa mument illi permezz tiegħu rridu nħejju l-qalb tagħna għaż-żmien tar-Randan illi sejjer jibda propju nhar l-Erbgħa illi ġej. Infakrukom ukoll illi dan il-weekend l-isfijiet tagħna tawna ittra pastorali illi ġiet imħabbra waqt il-qudies bit-tema nilqgħu fostna l-għannej tal-ħniena. Nagħmlu mezz li jekk ma smajniex tinqara, infittxuha naqrawha hija għajnuna għall preparazzjoni għall miġja tal-Papa Franġisku permezz ukoll tal-tema tal-ħniena li hija tant tal-qalbu u li tispikka f'dawk il-kelmiet tal-Atti tal-Apostli dwar il-Maltin meta laqgħu lill-Apostlu Pawlu huma ġabu ruhom magħna biħlew li ma bħala
jalla ħna wkoll ikollna din l-istess ħnina u ħlewwa illi kellhom missirijietna. U biex il-djoċesi tagħna tkompli tenna nagħmlu din il-mixja, infakrukom ukoll fil-ktejjeb illi tqassam mal-bulettin fil-parroċċi kollha f'Għawdex din dan il-weekend biħsieb kuljum meħud mill-Papa Franġisku dwar il-ħniena. Dawk il-Maltin li qegħdin issegwu u tixtiequ takwistaw dan il-ktieb tistgħu issibuh f'format diġitali online fuq is-sit laikos.org. U b'dan nagħlqu din ix-xandira, nirringrazzjawkom illi kontu magħna, natukom il-kumplament tal-lejla tajba. Insellmulkom.